tivvutaw lil Sara. Nisimgħu flimkien. Maħkuma minn pajjiżi barrani, imkasbra kienet il-lingwa Maltija, meqjusa biss tal-baxxi u l-imsejkni, tqabadna l-fidi b'kuraġġ kbir fl-assedju. Proset hemmhekk lil Sara bil-kanzunetta tagħha illum, dawk it-telespettaturi kollha li jogħġbithom Sara bil-kanzunetta tagħha jistgħu jivvotawla billi kontu qegħdin taraw dak in-number ta' televoting kull ma tagħmlu huwa taqbdu t-telefon u ċemplu. Kif inti? Alright. Kif inhu għaddej is-sajf għalik, Sara? Tajjeb. Sara jew Sera? Sara. Divertiment, nipprova issa li qtajna mill-iskola niddiverti. Kemm għandek żmien? 18. Speċjali mis-sixth formula. Eżatt. Qed titħajjed tkompli università jew le? Ija, issa suppost dieħla fuq baċellerat fil-bioloġija. Suppost għaliex qed tistenna riżultati għadek jew lesta rċevejthom. Le, lesta, ma ħanagħmel ieħor ukoll. Tibqa' għaddejja. Eżatt. Imma on the side tidher li għandek għal qalbek il-kant. Eżatt. Min inkoraġġik biex tibda tkanta? Ilek tkanta? Iwa, ninkanta minn kelli 5 snin u niftakar ta' dik l-età kienu jinkoraġuni ma' mid-dadi u niftakar li anka jena kelli ħajra volja kont għadni żgħira, jisu kelli kważi 6 snin, kelli ħajra li nkanta u ma xatt mill-mama u l-papa jkantaw jew? Le. Jinbiss. Ġifieri l-mama jew il-papa raw li għandek talent u qalu lek tibda tkanta. L-iskola qatt ma kienu jħajruk jew iktar forsi kont mhux summer school? Le, kemm primarja u kemm sekondarja. Niftakarni nidħol ħafna f'kunċerti,
ikun hemm affarijiet ta' kant, anka ta' Fejn drama. kont tmur skola. St. Francis, Birkirkar Batta Slim. Imma xorta puxjaw. St. Ejja. Francis Sisters li hemmhekk sorijiet. Xorta, għax normalment is-sorijiet għandhom tendenza, jien skola ta' sorijiet ta' kontimu. Li l-ewwel l-iskola u Le, l-edukazzjoni. kienu ħafna iħajruni nidħol u hekk. Għal-kem ħanajt kollox, għasma jien fil-klassi tijaj kelli Nadina Ksisa, naħila l-kaffeġi, ħarġu żewġ kantanti tajbin, ovvjament il-vuċi tijaj ma kelli suċċess kbir. Kif qed ħares lejh il-konkurs kanzunetta tal-indipendenza? Naf li għadkom għaddej mis-semifinali, u mbagħad Eżatt, tiżu taddew għal-finali. Eh. Qed taħseb imma xi ħaġa, ovvjament kulħadd ixtieq jgħaddi għal-finali. Ovvjament, dik kienet l-ewwel esperjenza tiegħi, allura L-ewwel darba qed tikkompeti fil-konkors l-ewwel indipendenza. darba. Allura preparazzjoni għalih kienet iktar milli kieku kelli esperjenza qabel. U bħalissa ovvjament improvement dejjem jista' jsir, allura qed naħdem fuq teknika, emozzjoni. Qed tmur rehearsal kuljum, kif taħdem tipprattika l-vuċi. Nipprattika waħdi kuljum, u mbagħad darba Id-dar. f'ġimgħa mmur mal-allima tiegħi, Min ira li matija? Ivan de Gabriele. U meta tiġi fuq performance, titkellem ma' teacher tiegħek, titkellem mal familja tiegħek, għandek il-mamma tissapportjak ħafna x'qed hawnhekk ukoll, jiġifieri. Kif taħdem meta tiġi biex ikollok performance? Naħseb, l-ewwel naħseb fuq għajjena, u mbagħad insaqsi għal parir ment il-mammi daddy, ħafna għax ninvolvihom ħafna fil-karriera anke fis-skola. U mbagħad nieħu parir tal-vocal coach. Imma x'inhi l-immaġni tiegħek, xi kieku kelli nsaqsi kif tara lilek innifsek on stage meta tagħti performance? Tmur iktar lej tip klassiku, tmur lej iktar tip casual, iktar x'inhu dak li tara inti? Jiena dejjem nipprova nżomm stil klassiku, ġifieri kemm bħala look, anka bħala diski li nażel, nħobb nażel naqa' pop hekk, mhux modern ħafna. Hekk, ġifieri. Hemm xi kantanti u kantantek li tiffollowjhom huma l-idoli tiegħek? Hemm ħafna. Imma naħseb kolli nsemmi partikolari Celine Dion. Għaliex għandha. Beda tajli klassika, nispew ma tajli xirija. Le, għax għandha waħda mill-akbar vuċijiet għalija. Huwa vera, ta' ukoll. Kellek xi darba ċans okkażjoni li tmur tara Celine Dion f'xi kunċert? Le. Impa Nixtieq tixtieq kif fil-futur. xalu għajnek. Nixtieq ħafna, ma naqa' diffiċli għalissa. Ma tistax xejn, vera però nsertat kantanta, Mr. Jazbar kien semmija tiġa xi kantant ieħor, ma tantx itturja fl-Ewropa, u vera ħafna drabi tkun iktar lejn in-naħat tal-Amerika. Eżatt. Għandek xi ħolm li tixtieq tara iseħħ fil-futur? Nixtieq li ovvjament nkun ħadd l-aims tiegħi kemm fil-karriera fil-kant u kemm li nkun gradwajt f'dak li għandi f'moħħi. Il-kors tagħkom kemm hu twil fakkarni tal-bioloġija. Ifhem, ma mbagħad jekk tkompli, dak huwa 3 snin, ma mbagħad jekk tkompli Ma iktar. dis-sena msomma sajilhom dal-aħħar ftit snin li tistgħu tkomplu bil-masters u xek tispiċċaw. Eżatt. Tagħmel sena u għal sena bilek tibqa' hemmhekk. Eżatt. Ġifieri jista' jkun 5 snin u. Imma eventwalment ċetta l-aktar x'ikun ix-xogħol tiegħek kif qed tara ħajtek minnu fil-futur, jiġifieri kif tigradu u tlesti. Għad nifsi indeċiża, ma narani fuq riċerka fil-bioloġija, xil-bioloġija dejjem kont ħobba u għalli ma naħseb qed niddeċidi bej riċerka u għalli ma għadni naqra indeċiża. Differenti, naħseb jien mbagħad jiddependi ħafna mix-xogħol li jkun hawn available, ġifieri. Eżatt. Tissib Mbagħad ġifieri taħdem. skont iż-żmien taraw. U minnaħa, għalli dik għattina minnaħa professjonali, Ta' skola. minnaħa ta' kant. Hemm xi ħaġa li vera tixtieq assir fil-karriera tiegħek? Nixtieq, ovvjament hemm ħafna affarijiet nixtieq dana. Imma bla dubju nixtieq nipparteċipa f'festival li jkun barra minn Malta u li nipparteċipa fil-Eurovision dik hija xi ħaġa li rrid nagħmilha fil-futur. Imma ftit. Ħafna mill-kantanti, ma qatt ma kellek ċans li tmur barra minn Malta. Le, ġieli ġifieri kantajt affarijiet żgħar barra minn Malta, ma le mhux. Qatt ma kellek xi ċans li Eżatt, tikkompeti barra minn Malta. Jiena qatt ma mort inkanta barra minn Malta, però meta titkellem mal-kantanti jidher li jkollhom esperjenzi sbieħ. Nawguralek li xi darba ikollok dan iċ-ċans intu wkoll din l-opportunità u good luck għall-semifinali tagħkom. Minn hawnhekk immorru għal ħdej għandna li l-estiet il-fjuri għandna l-argotti hawnhekk. X'taħseb? Tal-Furjana hawnhekk? Le, tal-belt. L-argotti il-Furjana. Il-plejer tal-belt. Il-plejer tal-belt mela bl-aħmar bil-ger aħmar. Tas-siti, ju. Ekki, xiraqo. Mesa millu l-arma tal-iljuna hawnhekk. Eżattu. Għara, vera, dina oġġett li tiġi sabiħa. Dina oġġett li, ifimni, dana xogħol rrit juhu l-ħin, ma
tipprova tagħmel Naħejtom ħafna. it-tissues issa. Issa neħejtom, meħax biex kella ma jiġix jidher sabi. Per eżempju, wow, għat għandi għawek, kara. Il-weraq issa ma tanġew Imma għax qed jinżel kollox. għax qed jinżel bisħana. Qed jinżel kollox bisħan, qed nipprova, ma issa dak Mexican, Mexican imma għaw tanta sħana, għaw ġew li kollox qed jirtab, qed tifhem. Bisħan. Anki daw xtaqthom joqogħdu iżjed, imma kollox qed jinżel, qed tifhem. Pereżempju anki l-futbol raw jonqosni il-flash color tal-koxox għarhom. Eżatt, għax law għamilt il-wiċċ. Iż-żarbun l-iswed, iż-żarbun. Il-ballun, Il-ballun, abjatu iswed, ideħ. Inti għarek, inti tara għawek, kara. Għaw, għandu il-dawna u xejdu. Il-komma, jew Iġifiri għaw jena kiku għandi ċans, għaw se namela flash color. U għaw, se namel rik iswed, il-iq. Diġi il-ribina u xnajdula Tal-komma, tal-komma, eżatti. Per eżempju anki għaw, ettarom il-peduni għandhom għaw ikollhom dak il-rik iswed jew. Ma da fiħu paċenzja. Ija, ma kieku għandi l-ħin għamiltu, ma ifimni l-ħin itira. Żgur li hawnhekk f'sija nippruvaw nagħmlu Il-ħin ħafna itira affarijiet. għawek, Imma dan ħanajdek xogħol sabiħ. Dan xogħol zax per eżempju immaġina li inti di. Pinġija ġbitni iktar. Il-pinġija sabiħa. Pinġija U ġbitni. tittara din pinġija, il-popi, kemm tiġi sabiħa. Imma inti kellek